Il-Qorti tal-Appell qed talba mresqa mill-kumpanija Aġus Stoneworks illum ASWL kontra deċiżjoni finali li kienet ġiet mogħtija mill-Bord ta' Reviżjoni dwar il-kuntratti pubbliċi fejn kienet ġiet ikkonfermata deċiżjoni meħuda mill-Kunsill Lokali tal-Belt illi qabad uħassar is-sejħa l-offerti dwar ir-restawr tal-faċċata u tal-kampnari tal-Knisja ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta. Il-Qorti qalet li mhux biżżejjed f'dan ir-rigward li s-Sindku Laburista Olaf Mekkej kiteb dwar it-tħassir tas-sejħa fuq il-mezzi soċjali. Dak li s-Sindku kummenta fuq il-profil personali tiegħu ma jirrappreżentax il-pożizzjoni tal-Kunsill, iżda hekk xejn jirrappreżenta biss il-fehma personali tiegħu. Fil-fatt il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta dejjem kienu konsistenti u dejjem tkellmu b'saħħa favur dan il-proġett tant importanti għall-Belt Valletta. Issa l-Qorti tal-Appell ħassret is-sentenza tal-Bord ta' Reviżjoni dwar il-kuntratti pubbliċi kif ukoll id-deċiżjoni tal-kanċellament tas-sejħa meħuda mill-Kunsill Lokali u bekk reġgħet qiegħdet kollox fis-sitwazzjoni li kienet qabel ma ngħatat id-deċiżjoni illi titħassar is-sejħa. Il-qorti kienet ippreseduta minn Prim Mħallef Market Kuti u l-imħalfin Christian Falzon Xerri u Josette De Micoli. Intant fl-aħħar ħinijiet l-Arċipriet tal-Parroċċa Pawlina insista li issa wara d-deċiżjoni tal-qorti jaħtieġ li dan il-proġett jiġi implementat.